numru ta' blogs Arab ikkonfermaw il-qtil ta' Bin Laden. Sostnew ukoll li minkejja tmiem tiegħu l-Al-Qaeda se tibqa' għaddejja bil-missjoni li tattakka lill-Istati Uniti u lill-alleati tagħha. Fil-jiem li ġejjin se jinħareġ diskors li Bin Laden għamel ġimgħa qabel qatluh. Sa dan intant il-forzi Amerikani kixfu l-pjan ta' Bin Laden wara li investigaw informazzjoni li nstabet fil-kumpless tiegħu fil-Pakistan. Mill-evidenza ħareġ li fil-mira ta' Bin Laden kien hemm is-sistema tal-ferrovija fl-Istati Uniti. Il-President Amerikan Barack Obama matul il-jum tal-ġimgħa kellu jiltaqa' ma' uħud mis-suldati involuti fl-operazzjoni li waslet għal-qtil ta' Bin Laden. Dan wara li l-ħamis Obama taġġieħ lill-vittmi ta' 9/11 biż-żjara li għamel fi Ground Zero fi New York. F'din l-istess żjara huwa konferma li mhux se jippubblika ritratti ta' Bin Laden mejjed. Min-naħa tiegħu il-Gvern Amerikan ikkonferma li l-katavru tiegħu intefa' l-baħar minn fuq aircraft carrier Amerikan.